Il-Knisja Kattolika madwar id-dinja kollha fakret il-Ġimgħa l-Kbira, il-jum li jissimbolizza l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Ġimgħa l-Kbira tibqa' ġurnata ta' riflessjoni għal fidili nsara, ġurnata li matula titfakkar il-kruċifissjoni ta' Ġesu Kristu fuq il-Kalvarju li sagrifika ruħu biex isalva l-umanità mid-dnub. Mat-tokki ta' 3:30 ta' wara nofsinhar fil-Konkatedrali l-Belt Valletta bdiet il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib li tmexxiet mill-Arċisqof Charles Scicluna. F'messaġġ qasir huwa tkellem dwar kif il-passjoni li għadda minnha Ġesu Kristu għadha tkun riflessa fil-ħajja tagħna llum il-ġurnata. Aħna niftakru fil-passjoni ta' Sidna, nifhmu li dan il-mument traġiku fl-istorja tal-umanità f'ħafna modi għadu magħna kull meta l-innoċenti ibatu bl-ħdija. Għadu magħna fil-vittmi tal-inġustizzja. Għadu magħna fil-qtil tal-innoċenti, kemm nisa u kemm irġiel. Għadu magħna meta il-kefrija tal-bniedem donna tirbaħ. Charles Scicluna qal li huwa biss fil-mulej li wieħed isib il-faraġ, is-saħħa, l-mediċina u l-fejqan fejn id-dbatija tiegħu tpatti għadnu biet ta' kulħadd. Saħaq li huwa normali li bħala komunità li nemmnu notru fil-mixja tagħna wara Ġesu. Iżda llum fil-Ġimgħa l-Kbira nitolbuh biex bħalu nkunu preżenza ta' dawl. Preżenza li tagħti tama. Li aħna nkunu n-nisel ta' dawk li jħobbuh, tan-nisel ta' dawk li quddiemu imberkuh. Nadorawk, o Ġesu, umberkuk. Hekk ngħidu, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Il-funzjoni tal-Ġimgħa l-Kbira issir fi 3 partijiet: il-liturġija tal-kelma, it-talbit tal-komunità u l-adorazzjoni u l-bews tas-salib. Araw il-ewda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja.